Il-Prim Ministru Robert Abela attenda għat-tnedija ta' investiment multimiljonarju li se jibdel l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. F'konferenza l-aħbarijiet f'Lukanda ewlenija f'pajjiżna ġie spjegat kif l-ewwel fażi tal-investiment hemm l-kwarta biljun euro iddedikati għal proġett ta' 6 snin li inkludi fost oħrajn medda ta' art għall-użu ta' enerġija rinnovabbli ġejja minn panelli fotovoltaiċi. Dan se jfisser li l-kapaċità ta' ġenerazzjoni ta' enerġija nadifa aktar milli se jirdoppja. Dan apparti xogħol ieħor fis-sistema tad-dawl fl-ajruport li se tejjeb l-effiċjenza fl-użu l-enerġija. Fid-diskors tiegħu waqt din it-tnedija importanti, Dr. Abela sostna li dan l-investiment privat mhuwiex biss wieħed ta' kwalità għax għandu lan li jtejjeb l-esperjenza tal-passiġġieri, iżda hu investiment li jagħti priorità lil miri ambjentali li għandu pajjiżna biex jikseb in-newtralità tal-karbonju. Fil-fatt dan il-prinċipju ambjentali iddomina il-messaġġ li għadda il-Prim Ministru li juri qatt ieħor ta' fiduċja f'pajjiżna. Il-Prim Ministru Abela saħaq li d-direzzjoni ċara li tingħata favur investimenti li jħaddnu l-prioritajiet il-ġodda marbutin mal-qalbiet ambjentali fost oħrajn. Sa dan it-tant, Dr. Abela innota kif il-fiduċja fil-viżjoni ekonomika li għandu pajjiżna ġiha fi żmien fejn l-ekonomija Maltija komplet tikber anke aktar minn dak previst. U saħaq ukoll fuq id-deċiżjoni strateġika li biha il-Gvern jibqa' jipproteġi lin-nies iżda anke jixpruna il-konsum privat inkluż li vjaġġar dan brabta mal-għajnuna kbira favur prezzijiet stabbli tal-enerġija. Għal kif wara sentej ta' pandemija u l-gwerra fl-Ukrajna fl-ajruport Malti il-moviment tal-passiġġieri diġà qabeż iċ-ċifri rekord ta' qabel il-pandemija sentej qabel mistenni. Indirizza l-konferenza l-aħbarijiet ukoll il-kap żguttiv tal-Malta International Airport Alan Borg hekk kif sostna l-importanza ta' proġett ta' dan it-tip li miegħu imissu 95% tat-turisti li jżuru gżejjer Maltin. Illum ħabbarna investiment ta' 250 miljun li huwa essenzjalment maqsum f'tliet binarji separati. Għandek il-binarju li huwa operattiv li fiment l-infrastruttura tagħna kemm tal-airfield kif ukoll tat-terminal, għandna wkoll il-binarju tas-sostenibilità kif semmejt inti wkoll il-binarju tal-campus tagħna u li aħna investu fih. Jekk nibdew forsi bil-ewwel binarju tat-terminal aħna ovvjament qed naraw dis-sena ħanilħu rekord ieħor ta' passiġġieri qed nimmiraw li konna 7.8 miljun passiġġier u allura di ovvjament ittina l-konfidenza biex inkomplu ninvestu fl-infrastruttura tagħna. U sostna li din l-ewwel fażi tal-proċess se titratta ir-reġenerazzjoni u l-espansjoni tat-terminals u l-proġett ta' Aprinex li se tara l-iżvilupp ta' medda ta' art daqs 14 ground tal-futbol biex jiġu immaniġġjati aħjar l-operazzjonijiet tal-ajru, partikolarment fi żmien tas-sajf. Borg spjega wkoll l-implementazzjoni ta' miżuri ambjentali li permezz tagħhom l-enerġija nadifa iġġenerata se titla' minn 30% għal 70%. Numru ta' investiment qawwi fis-sostenibilità, aħna għandna target li nkunu net zero sa 2050 u allura qed inkomplu ninvestu f'dan il-binarju. Pereżempju, ħankunu qegħdin nirreplacejaw il-botots kollha li għandna fuq l-airfield. Sa 2025 il-botots kollha li għandna fuq l-airfield ħajnqelbu għal LED li huma ħafna iktar effiċjenti imma ovvjament jikkonsmaw inqas elettriku.